iva nistem barranzi nistidinhom illi jiġġudikaw. Jien nittama li nkun qiegħed nikkonvinċihom, nittama li nkun qed nispiralhom fiduċja fija għaliex dak huwa l-mezz kif nistgħu nikbru wara li wkoll in-nies nispirawhom ukoll fiduċja fil-partit tagħna, fil-grupp parlamentari tagħna. Hekk stqarr il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Grech meta kien intervistat mid-Dekan fl-Università ta' Malta Andrew Azzopardi fuq Net Television. Fost diversi temi kurrenti, Grech tkellem dwar l-aħħar stħarriġ tal-Malta Today fejn iż-żewġ mexxejja jinsabu l-eqreb li qatt kienu sa minn Ottubru tal-2017, stħarriġ li wara wkoll kif bħalissa hawn l-inqas distak bejn iż-żewġ partiti sa mill-aħħar elezzjoni ġenerali. Kenna d-diffikultajiet fil-partit u dan is-survey jurina illi l-affarijiet qegħdin jiċċaqalqu. Żgur li ma wasalniex, żgur li għadna ma rbaħniex, però huwa b'umiltà kbira nilqa dan is-survey huwa propju dak li ħajkompli jixprunana biex naħdmu indaħlu aktar konfidenza fina nfusna u n-nies jekk Alla jrid ukoll ikun jistgħu jdaħlu konfidenza fihom infushom u fina wkoll li tassew nistgħu nimxu l-quddiem ilkoll flimkien. Grech tkellem dwar id-dokument ta' qabel il-budget li nieda il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem pre-budget document li primarjament jiffoka fuq it-tisħiħ tal-ekonomija tal-pajjiż u saħaq li l-Gvern jidher li ma kellu ebda pjan li jsiru sinjuri tal-qalba. Setaw ippjanaw ekonomija li tkun ibbażata fuq aktar pilastri, għandna Gvern li qed jibbaża biss fuq il-konsum u fuq il-kwantità. Grech saħaq li Gvern għaqli jibni fuq il-blat mhux fuq ir-ramel u kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista ħareġ il fuq minn 100 proposta ta' kif nistgħu nibnu ekonomija li taħdem għan-nies. Fost it-temi li kien mistoqsi dwarhom il-Kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm Għawdex fejn saħaq li f'diskussjonijiet li affettwaw lill-Gżira u dawk li jgħixu fiha għandna bżonn naraw x'inhi l-opinjoni tan-nies u saħaq li tajjeb li jsiru l-istudji imma ma nistgħux ninjoraw x'jaħsbu n-nies, speċjalment l-għawċin meta ikunu se jintlaqtu b'mod dirett. Fost diversi temi li kien mistoqsi dwarhom, Grech tkellem dwar is-sem tan-nisa fil-Parlament, ir-rapport tal-Kummissjoni Venezja, Joseph Muscat, Igrant u l-immigrazzjoni. U temm l-intervista billi qal li se jieħu d-deċiżjonijiet neċessarji biex ikollna grupp parlamentari bl-aħjar ħiliet, tim li jista' jkun gvern alternattiv fejn temm jgħid li kulħadd huwa importanti.